żewġ klieb u 3 Qattus. Kollha jinstabu maqtulejn u msallbin rashom l-isfel fil-Mosta b'nota magħhom. Kienu għaddew 10 xhur meta l-aħħar illi smajna b'każ bħal dan u min il-ħadd filgħodu reġa' wettaq dan l-att krudili għażel mill-ġdid in-numru 16 bħala il-ġurnata tax-xahar. Kienu għal-ħabta ta' 8 tal-ħadd filgħodu meta il-pulizija ġew informati illi mal-kanċell tal-istatwa ta' San Giuseppe li hemm fit-triq il-kbira fil-Mosta hemm Qattus lewn kannella imsallab rasu l-isfel. Fuq-post marru l-pulizija mill-Lassa tal-Mosta fejn sabu din ix-xena makabra. Minnu fih infetħet investigazzjoni immexxija mill-Ispettur Jessica Grima flimkien ma' Sergeant Roden Girxi. Fuq-post marru wkoll il-pulizija tax-xena tar-reat sabiex jelevaw il-Qattus u jittieħed għal aktar stħarriġ. Dan l-aħħar każ huwa il-ħames wieħed f'Sena u xahrejn. L-ewwel każ seħħ fis-16 ta' Ottubru 2011 b'ġeru jinstab imsallab rasu l-isfel maħabbata tad-dar privata fit-triq il-kbira fil-Mosta. Fis-16 ta' Novembru tal-2011 jinstab ġeru ieħor imsallab rasu l-isfel din id-darba imdendel max-xadba ta' l-oratorju tal-Qalb ta' Ġesu. Xahrejn wara, fis-16 ta' Jannar tal-2012, din id-darba Qattus u dan jinstab imsallab rasu l-isfel mal-kanċell tal-kappella ta' San Anton Abbati ftit il-fuq mill-oratorju tal-Qalb ta' Ġesu. Ir-raba' każ min kien qed iwettaq dawn l-atti krudili għażel il-ġurnata tal-10 ta' frar biex jerġa' jagħmel dan l-att. Dakinhar max-xadba ta' għalqa instab Qattus imsallab fit-triq Baskal Boħaġar. U l-ħadd 16 ta' Diċembru 2012 il-ħames każ bil-Qattus jinstab rasu l-isfel mal-istatwa ta' San Giuseppe fit-triq il-kbira fil-Mosta. Waqt illi l-pulizija għadhom għaddejjin bl-investigazzjoni dwar dawn il-każijiet kollha, sal-lum ħadd għadu ma tressaq il-qorti.